Malta hija waħda minn ftit pajjiżi Ewropej li laħqet il-miri tat-tilqim fl-ewwel 3 xhur. Skont informazzjoni ppubblikata mis-sit awtorevoli Politico, Malta qiegħda fuq qudiemnet mill-istati membri kollha tal-Unjoni Ewropea li laqmu b'imqar doża waħda lil persuni li għandhom iktar minn 80 sena kontra l-COVID-19. Fil-fatt, pajjiżna laqqam 95% tal-anzjani li għoddu 80 sena jew aktar. Wara Malta kien hemm biss 4 pajjiżi oħra li laħqu din il-mira sa Marzu li għadda. Dawn kienu l-Irlanda, l-Iżvezja, il-Finlandja u l-Portugal. L-informazzjoni ppubblikata minn Politico turi wkoll li sal-4 ta' April li għadda pajjiżna kien l-aktar stat membru fl-Unjoni Ewropea li laqqam nies bil-vaċċin għal COVID-19. Fil-fatt kien biss ir-Renju Unit mhu stat membru li qabeż lil Malta. Informazzjoni riċenti turi wkoll li jekk jaslu l-kunsinji tal-vaċċin li huwa mwiegħda sa nofs din is-sena, pajjiżna jkun minn tal-ewwel li jirkupra mill-pandemija. Is-sit awtorevoli Politico qed jistma' wkoll li sa Ġunju li ġej jekk id-doż tal-vaċċin jaslu kif imwiegħed, pajjiżna jkun laqqam aktar minn 92% tal-popolazzjoni kollha. Is-sit Politico innota wkoll li pajjiżna mhux biss ordna l-ammont ta' dożi li kellu bżonn il-pajjiż, iżda ordna wkoll dożi addizzjonali li kienu disponibbli mill-mekkaniżmu tal-Kummissjoni Ewropea. Is-sit irrifera wkoll għal ħin qasir ta' stennija minn meta d-dożi tal-vaċċin waslu f'pajjiżna u bdew jingħataw liċ-ċittadini. Al kontrarju ta' Malta, Politico nnota wkoll il-fatt li l-biċċa kbira tal-pajjiżi Ewropej fallew mill-miri tagħhom fit-tilqim kontra l-COVID-19. Issemma kif bosta stati membri it-tilqim ġie amministrat bil-mod minkejja li kellhom biżżejjed dożi disponibbli.